Wara l-konferma tal-Union ħaddiema Maqudin, issa anke l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem tiddikjara li Joseph Muscat qatt ma tkellem dwar friża fuq il-paga minima nazzjonali. Mawan News il-President tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joshua Zammit li kien preżenti għas-sessjoni tal-Kungress tal-Partit Laburista dwar il-qasam tax-xogħol qal li huwa fehem li l-Partit Laburista jrid li l-paga minima tibqa' togħla biż-żidiet tal-logħli tal-ħajja kif dejjem sar. Iva, aħna li fimna kienet illi sakemm in-negozju unfusar u jkun hawn iktar economic growth. Il-paga minima nazzjonali mhux se tintmiss ma tibqa' tiżdied bil-cost of living adjustments li jingħataw kull sena. U kif dejjem ingħata. Dak li qal Mawan News il-President tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem huwa l-istess bħall-pożizzjoni ta' Joseph Muscat li reġa' sostnija waqt konferenza tal-aħbarijiet nhar it-tnejn li għadda. Aħna qatt ma semmejna żieda fl-għoli tal-ħajja l-kol għax hija ovvja li l-kol huwa ftehim bejn l-imsieħba soċjali kollha u l-Gvern li ma ftehim aħna m'għandna l-ebda ħsieb illi mmissu. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem femet il-pożizzjoni tal-Partit Laburista kif spjegata minn Joseph Muscat. Aħna fimtu wkoll illi il-cost of living increases kif ingħataw sal-lum daw se jibqgħu jingħataw mal-paga minima nazzjonali. Id-dikjarazzjonijiet tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem flimkien ma' dawk tal-UHM jikkonfermaw kemm il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qed jgħawweġ il-fatti dwar il-paga minima nazzjonali biex jipprova jieħu vantaġġ opportunista.